Waslet fin-nofs l-esperjenza tal-madwar 12,500 student ta' skola sajf ta' din is-sena. Żorna l-iskola primarja ta' Ħażebbuġ, wieħed mit-63 ċentru li fihom qed issir skola sajf. Għamilna dan kmieni filgħodu qabel l-istess tfal daħlu fiċ-ċentru biex bekk stajna nifhmu aħjar għaliex il-ġenituri jażlu li jibgħatu lil uliedhom. Titgħallem iżjed, skola sajfa din jitgħallmu ħafna, din imorru ħafna outings ukoll. Biex għattaw ftit ħin użu tajjeb. Peress li ma tantxilna li ġejna noqogħdu għaw, insiba mezz tajjeb biex jikkomunika man-nies ta' hawnhekk u jkun jaf it-tfal ta' din naħa. Biex ikomplu ma' tfal, ma jaqtawx mill-iskola. Biex jibqa' jinterektja ma' tfal l-oħra u biex ma jaqtalux mir-rutina għax-xitwa mbagħad. Attendejna għal żewġ attivitajiet, l-ambaxxaturi tal-qari li jħeġġu l-tfal jaqraw u Catch the Drop, attività dwar il-konservazzjoni tal-ilma. Dawn it-tnejn mill-ħafna li jsiru waqt skola sajf, fosthom sports u logħob ieħor, żjarat f'siti storiċi u ta' interess, ċinema b'xejn, tisjir, esperimenti xjentifiċi, crafts, sfin, kant, drama u lezzjonijiet dwar dmirijiet u drittijiet, animal welfare u oħrajn. Il-ġenituri jidhru kuntenti b'dak offrut. Ħafna kuntenta. Dom ħafna attivitajiet, outing, craft, jagħmlu ħafna tfal. Petituhom ħafna ħruġ u training u ħafna craft, ġifieri jieħdu pjaċir it-tfal. Tieħu ħafna gost. Tajjeb ħafna. Tajjeb għall-qalbu jmu. 1500 student jagħmlu użu mill-faċilità ta' sigħat itwal għal ġenituri li jaħdmu. Faċilità offruta fi 30 ċentru. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi Elizabeth Piżani kelmitna dwar il-ħsieb wara skola sajf ta' din is-sena. Skola sajf ta' din is-sena hija ppjanata b'mod li sibna bilanċ bejn anke s-servi ta' bridge bejn il-ħajja tal-iskola u l-sajf. U allura mbagħad biex nippreparaw it-tfal ukoll meta jmorru lura l-iskola f'Settembru. Il-programm li noffru mbagħad huwa programm informali li jservi sew biex jgħin it-tfal jiżviluppaw il-ħiliet differenti tagħhom, imma wkoll biex l-iskola tkun post ta' pjaċir għalihom fis-sajf ukoll. It-tfal deru entużjasti u kuntenti li qed jattendu skola sajf. Staqsejna li l-uħud x'jieħdu gost jagħmlu. Minn barra il-logħob u l-ħbieb spikkat l-imħabba l-crafts. Il-ħruġ jogħġbuni għax nitgħallmu fil-ħruġ u fl-istess ħin nieħdu pjaċir. Għamilna il-bandiera ta' kwanda, għamilna karozza bit-tissue paper. L-aħħar darba għamilna nanna kola bi platt u għamilna ħuta wkoll. Jiena l-iktar li għadawni li għamilt il-ħuta billi għamilna platt u mbagħad il-teacher għatatinna ħalqu, mbagħad ħalqu għamilna wara, mbagħad il-pentjajnieh.